Selmulkom u nilqawkom għall-episodju ieħor mis-sensila ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fi programm ieħor minn din is-sensila laqajnikom mas-Sur Mario Coleiro li tkellem dwar l-etimoloġija ta' Xambrej, Biegi u l-Argotti. It-tema tal-programm tal-lum se tkun fuq il-grammastri u l-kavalliri. Għax mhux biss se nsemmu postijiet f'Malta marbuta ma' xi isem ta' kavallir, imma se naqtgħu wkoll kurżità dwar l-eqdem frażi ddokumentata bil-Malti. Dak iż-żmien, il-grammastri kienu meqjusa mill-Maltin bħala slaten tal-pajjiż. Kellhom ċerta importanza. U matul iż-żmien, il-legat tagħhom baqa' jinħass mhux biss fl-affarijiet li jagħmlu u d-deċiżjonijiet li ħadu, imma parti minn kunjomhom baqa' fossilizzat fl-isem ta' xi belt, forti, ġnien, akwadott, każin u ħafna aktar. Dan juri rispett qawwi li kienu jgawdu dak iż-żmien il-grammastri f'pajjiżna. Ngħidu aħna il-grammastru Philip Villiera de l-Adam illum jaf ifakkarna f'xi każin jew għaqda mużikali. Kunjom il-grammastru Claude de la Sengle għandu jfakkarna fl-isla minħabba li hu fl-1554 beda l-iżvilupp tal-belt tal-isla. U mhux tab xejn li aktar tard issemmi tagħlih u bdiet tintuża wkoll l-arma tiegħu u xi ngħidu għall-grammastru Earl of Dewinia Court. Ma jfakkarniex fl-akwadotti li għadhom imsemmin għalih sal-lum. Ma nistgħux ma nsemmux ukoll il-belt kapitali Maltija li ħadet isimha għall-grammastru Jean Parisot de la Valette. De la Valette mhux biss mexxa d-diviża ta' Malta fl-assedju tal-1565 mit-Torok, imma kienu li beda l-bini tal-belt Valletta li għadna ngawduha sal-ġurnata tal-lum. Issa li ħadna daqsxejn toma ħafifa ta' kif il-kunjomijiet tal-grammastri influwenzaw l-isem ta' postijiet f'Malta, ejjew naraw kif xi membri oħra tal-ordni jew kavalliri ta' dak iż-żmien ħallew ukoll il-marka tagħhom fuq l-isem tal-bajja ta' Spinola, il-Ponta ta' Tinje u l-Forti Rikażli. Mill-iktar bajjiet jew aħjar daħlit popolari fl-inħawi ta' taslim hija bla dubju ta' xejn daħla ta' San Ġiljan. Però dan il-post kulħadd jafu bħala l-bajja ta' Spinola. U dan l-isem ġie mill-fatt tal-palazz li hemm mibni hemmhekk li kien bnieħ fra Paolo Raffaele Spinola u nistgħu ngħidu li kien palazz ta' barokk Malti sabiħ. Spinola nistgħu ngħidu li ta' l-isem lil din il-bajja x'min dak iż-żmillaw baqgħet tissejjaħ bħala l-bajja ta' Spinola. Il-villa kienet lesta fl-1688. Iżda mbagħad wara li miet il-bennej tagħha fra Paolo Raffaele Spinola, din intirtet minn qarib tiegħu fra Giovanni Spinola li fl-1733 kien qabad l-arkitett Taljan Romano Carapecchia u żejjina u ta' id-dera sabiħa u eleganti li għandha llum. Minn dak iż-żmien law dak iż-żmien kienet pratikament il-villa jew aħjar dal-palazz waħdu f'dak l-inħawi kull ma kien hemm il-Knisa tal-Immakulata Kunċizzjoni fil-viċin u raħal ċkejken tas-sajjieda ta' San Ġiljan bil-Knisja tal-Absi. Illum il-ġurnata nistgħu ngħidu li l-bajja ta' Spinola hija waħda mill-iktar bajjiet attivi kemm matul il-ġurnata kif ukoll billej ukoll. Fil-promontorju ta' taslim nsibu l-Ponta ta' Tinje. L-etmoloġija marbuta ma' dan l-isem nistgħu ngħidu li dan ġej minn kunjom ukoll ta' kavallier li prattikament ħallas biex hemmhekk inbniet fortizza. Din il-fortizza l-Forti Tinje inbniet fl-1792 u kienet prattikament l-aħħar binja kbira li bnew il-kavallieri qabel tkeċċew minn Malta minn Napoljon. Fil-fatt anka bħala arkitettura militari hija moderna ħafna mal-kumplament meta tqabbilha mal-kumplament ta' fortizzi li bnew il-kavallieri. Qabel beda jissejjaħ Tinje dik il-post kien jissejjaħ il-Ponta ta' Dragut. Għas sempliċi raġuni li dan il-ġeneral musulman magħruf li kien tista' tgħid it-terrur tal-Mediterran kien miet propju f'dak il-post waqt l-assedju l-kbir ptir li ġi sparat mill-Forti Sant'Irmu li nsibuha fuq il-promontorju l-ieħor tal-Belt Valletta. U allura hemmhekk kienet tissejjaħ il-Ponta ta' Dragut. Però mbagħad meta l-ballija da Tinje kien ħallas biex inbni din il-fortizza, dal-inħawi baqgħu isejħulhom il-Ponta ta' Tinje u għadhom magħrufin sal-ġurnata tal-lum.
Il-promontorju li jiddefendi d-daħla tal-port il-kbir flimkien ma' dak ta' Santirmu li jinsab fil-Belt Valletta insibu fuq in-naħa l-oħra l-inħawi magħrufin ta' Rikażoli. Dawn l-inħawi huma magħrufin hekk għas sempliċi raġuni li hemmhekk insibu l-Forti Rikażli. Din il-forti biex inbniet kien ħallas għaliha fra Francisco de Rikażoli. Hija prattikament l-ikbar fortizza li bnew il-kavalliri f'Malta. U hija l-aħħar waħda li bnew fil-Port il-Kbir meta kienet lesti il-fortifikazzjonijiet tal-Port il-Kbir kienu kompleti. Allura mbagħad setgħu jikkonċentraw fuq il-Port ta' Marsamxett. Bħala fortizzija kif qed ngħidu fortizza kbira ħafna. Però il-post fejn tinsab huwa post strateġiku fil-fatt hemmhekk kienet tissejjaħ l-Olja tal-Forok. Għas-sempliċi raġuni li kien hemm xi żmien fejn lill-siera Musulmani kienu jtuhom il-forka fuq dan il-post. Qabel din il-fortizza kienu diġà ħarsu lej xi mezz ta' difiża l-kavallieri u kien fra Alessandro Orsi li kien ħallas għal Torri Ċkejken li kien imbena hemmhekk fil-fatt kienu jgħidulu Torre Orsi. Però il-fatt li dan it-torri kien żgħir u l-art kienet kbira ħafna nħasset il-ħtieġa li tinbena din il-fortizza kbira li baqgħet waħda mill-ikbar fortizzi li bnew il-kavallieri. Sfortunatament fit-tieni gwerra dinija kienet batit ħafna mill-attakki tal-għadu u għal żmien twil kienet tista' tgħid fistat ta' telqa. Illum il-ġurnata din il-fortizza tintuża ħafna biex fiha jiġu maħduma wħud mill-aqwa films li ġew iżuru l-gżejjer tagħna li nħadmu f'pajjiżna. Ekku hekk kien wieġbu, jekk li kellha oġobna ħafna u lanqas dejjaqna ħafna. Ekku hekk nistgħu inwieġbu jekk nirċievu xi marka ta' eżami u lan nkunu sodisfatti 100%. Iżda lanqas id-niżappuntati sal-aħħar. Fit-tieni rokna tal-programm, Prof. William Zammit se jagħtina tarif interessanti dwar il-frażi ekku hekk li jimeq jusa bħala l-ewwel frażi dokumentata u konfermata bil-Malti li ntqalet minn Grammastru. Uħut mill-Grammastri li mexxew lil pajjiżna damu mhux ħażin fit-tmun. Għalhekk mhijiex sorpriża li ċerti Grammastri tal-Ordni ta' San Ġwan kienu kapaċi jifhmu u jikkomunikaw ftit bil-Malti. U kien propju bis-saħħat hekk li nafu lill-frażi hekk u hekk tmur lura għas-sena 1740-1741 għax Ignazzju Saverju Mifsud id-dokumenta fid-djarju tiegħu wara li semagħha tingħad minn Grammastru. B'xorti tajba għalina dan id-djarju ma ntilifx ma' żminijiet. Minħabba l-importanza tal-irwol tal-Grammastri ma jistax jonqos li matul iż-żmien. Ommijietna u missirijietna ħassew il-bżonn li jdaħlu xi espressjoni idiomatika marbuta direttament mal-Grammastri. Qisu l-Grammastru, ngħidu għal dak ix-xi ħadd li jaħseb li hu xi ras kbira, jew jgħix ħajja komda u paxxuta. Jew biex infissru li xi ħaġa hija antika ħafna, ngħidu li t-tali libsa taf li l-Grammastru. Qabel ħaqla qegħdin fiż-żifna. Ma ninsewx li bid-deċiżjonijiet numru wieħed maħruġa fl-2008 mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsim Malti, Grammastru nikdbuha separata u mhux kelma waħda. Gran għalija u mastru għalija. U bla ebda sing bejniethom. Tlaqna nisimgħu lil William Zammit jirrakkuntanna dwar il-frażi hekk u hekk. Interessanti, illi nisimgħu l-idea, mhux attwalment mhux l-idea biss, illi isma Malta fi żmien il-kavallieri, l-lingwa Maltija fi żmien l-ordni, fi żmien il-kavallieri f'Malta. Naturalment, il-lingwa Maltija hija ferm qedem mill-wasla tal-ordni f'Malta, imma x'ġara bil-lingwa Maltija fi żmien. Fi żmien l-ordni, naturalment il-Maltin kienu jitkellmu bil-Malti għandek il-klassi kolta. Ġeneralment titkellem bit-Taljan u l-ordni għandek it-Taljan, il-Franċiż, eċċetera. Għandek ukoll isma ma l-kavallieri kienu jafu jitkellmu bil-Malti għall-inqas xi wħud minnhom nafu b'ċertezza li xi wħud mill-kavallieri kienu jafu jitkellmu bil-Malti kien hemm mexxejja, kien hemm Grammastri tal-Ordni illi jingħad li wkoll kienu jafu bil-lingwa tagħna, bil-lingwa tal-poplu. Addirittura għandna dizzjonari li nstabu
اللي كانوا مكتوبين من ممبري تال-ordni. Iġifieri kellek ukoll ċertu interess fil-lingwa tal-poplu minn dawn in-nobli, minn dawn il-kbarat li kienu qed jaħkmu lill-pajjiżna. Fuq il-Grammastri, il-Grammastri għandek ċertu ismijiet li jissemmew. Il-Grammastru Pinto jingħad li kien jaf bil-Malt, il-Grammastru De Rohan, il-Grammastru Hompex. U kif qed ngħidu ċansis huma li verament ma ninsewx daw ħafna minnhom kienu jiġu Malta meta kienu għadhom tfal. Kienu jkunu fis-servizz tal-ordni bħala paġġi tal-Grammastru, bħala kavalliri għadhom minuri, għadhom qed iħejjuruhom biex żeru kavallir vera propja, jiġifieri dawn miċċokon qegħdin Malta qed jisimgħu il-lingwa tal-poplu u allura wieħed ma jistaġibx wisq illi dawnna kienu jaqbdu xi ftit il-Malti. Interessanti, jiena sa fejn naf jiena l-eqdem u probabbilment l-unika frażi dokumentata ta' kap tal-ordni f'Malta, ta' Grammastru tas-sovran, aħna konna ngħidu s-sultan bil-Malti, bil-Malti ġiet rekordjata fid-djarju għandna dan id-djarju il-biblioteka tal-Malti Ignazio Saverio Mifsud kien assis, kien bnidem kolt, kien bnidem li jħobb il-kodba, kien bnidem li studjus, jħobb il-pajizu, patriot kbir, ecc. U dan Mifsud ħallinna serje ta' djarji li huma importantissimi jixtu dawl fuq kull aspett tal-ħajja soċjali, politika, ekonomika ta' Malta f'nofs is-seklu 18. U dawna salvaw u qegħdin fil-kollezzjoni tagħna tal-biblioteka. Wieħed mid-djarji tiegħu appuntu id-djarju li jkopri l-perjodu 1740-1741. Qed nitkellmu fi żmien fejn hemm ftit qabel ma sar il-Grammastru, il-Grammastru Pinto, l-famuż Pinto li dam l-iktar Grammastru li dam imexxi. Imexxi lil Malta, imexxi lill-ordni. Qabel Pinto kellek Grammastru Despuig. Ramon Despuig. Dan kien Spanjol, dan ma tantx dam, dan madwar 4 snin, mhuwiex ovvjament magħruf bħal Pinto, eċċetera. Biss huwa hawnhekk fil-fatt li fuq dan il-Grammastru mhux magħruf illi ftit li xejn, jinstema' ftit li xejn, nafu dwaru Mifsud illi dak iż-żmien kien għadu daqsxejn ta' ġuvni m'għadu żgħir ta' 18-il sena. Qed jikteb dwar Malta, dwar x'isma fuq pajjiżna, dwar l-aspetti kollha, dwar informazzjoni li tasallu. U f'punt minnhom isemmi dan il-fatt kurjuż illi darba minnhom il-Grammastru filgħodu kien talab biex jieħu xi ftit tabak. Il-Grammastru kien diġà għandu ċertu età, kellu żmien, kien marit, kien donnu diġà qed iqarreb lejn it-tmim ta' ħajtu. U Mifsud jirrekordja dan il-fatt. Il-Grammastru talab it-tabak, tawh it-tabak u saqsewh x'derlu minn dan it-tabak illi tawh. U l-Grammastru dar fuqhom u rispondihom bil-Malti hekk u hekk. U Mifsud dan il-persuna, dan il-Malti illi qed iżhom dawn id-djarji, ħass li il-fatt li għandek is-sultan, il-Grammastru, il-kap ta' Malta, illi tkellem dil-frażi żgħira kemm żgħira bil-Malti, derlu li għandha tkun irreġistrata u niżżilha fid-djarju tiegħu. U hija sa fejn wieħed jista' jara l-eqdem frażi bil-Malti rekordjata illi inatat minn Grammastru, mis-sultan ħanajdu hekk ta' Malta. Sajf